ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li u miġiw l-kom Renault Malta. La Molisana. Amrita Footcar and Wellness Center, Valletta Glass. Fader bringing restaurant quality food to your home. Father Marcellino, grazie ħafna tal-liġej, ta' naf naf, kemminti bnidem bizel, so grazie ħafna tal-liġej. Grazie lilek tal-opportunita. Um, mela jina, tlaġematilu ġejti sub kitchen, għattajtem mek jisoċi tletzijat, kellimt miak, malu volontira um, rajt right is-sitwazzjoni. U jiena esperienzajt literalment ġurnata tar-realtà tiegħek. U isni bl-Ingliż I feel embarrassed li laqqas biss kont naf xieġri eh, eżattament is-sub kitchen u il ġit li tagħmlu. Imma xi l fader li inti kważi taf il-kulħadd bismu personalment. اللي اللي li izbaħħħġa fil-ħajja, il-li tibni relazzjoni. Għalix, nemmen illi il-fqir il bniedem vulnerabli u għal għallim li jistajkolli fil-ħajja. Innis li kienu emmek, fader, jien għandu kienem ħafna pensjonanti. Kienem ħafna li ħassejt għandhom problemi um, mental issues mental issues. M, droga, abbusta l alkohol u <coughs> um, anke barranin. Il-maġonza li jifrekwentaw il-sub, kieċe ma -ki nisawx il-sub, tinsab, -tinsab fil-periferija tal-Belt Valletta, m differenza bejn l-imwejjet il-li jem fit-Republika -fi -il jew strada merkant belt u zewġ l-isfel strada Santursola. Pero l-ambjent u għaw l-ambjent ta' kif stajt t-esperimenta inti, veru li il-maġġoranza u ma' pensionanti għalix forsi ija fasċa il-li jemżonnatu iktar priorita l-dik il faxxa ta' soċjetà soċieta li għavagġun jew uħra ja mis-xibka Imbagħad l-iktar xjuż komuni kif indunajt inti stess hija l-mental health. Ma ninsewx li fis-soċjetà tagħna għandna 20 fil tas-soċjetà għaddejjin minn ixxu ta' mental health. So 20 fil minn kull ħamsa. Hija realtà li għal raġuni oħra għaddejjin minn mumenti ta', min eh, min ta uġieħ mentali ta' dwejja għares. ħafna minnhom dik ngħidu la masked ikunu il maskra biex ma jidrux. Uħrajn eh, jahbuwa għalix jistru, jom kalla ma jisibux minnifimum, jo faċ li jisibu xaħati li ġudikom. Pero barra l-ġieħ mentali emmu kol l ta' droga. Mm. Biex niħu eżempju, droga nemmen li juwa kol mentali. Labus ta l tal-alkohol u huwa u l mentali. Iħi soħra li immissa hija l-Uzura li matanċ fi s-soċieta għadna nitkelmu dwar. L-Uzura jfisser meta inti t-sellef iktar mill-li t-permetti liġi ta' 8% għanna nis jinsissa li gbar somma li għattilt għajt ija li dak li is s-sellef 5.000-10.000 u talatlu miljon. Miljon. Nemmen li il-knisja għanda ġensija fejn t taħdem biex jinħoloq ftejim, pero ħafna drabi dawn in nis mis soluzzjoni ja soluzzjoni traġika, għax ma jkun xem tri oħra li jistow joħorġa minna. Em sfidi oħrajn, fis fi u u jina li k'nemmen li li jemżonnuwa li ikon naqtar vizjoni wisa, kif nindirizzaw daw l xħu. Speċjalment nemmen ħafna illi kisa jkun li tfal u li zazah fl iskejjel tana, nindunaw saminkmini kmini illi fil-bagalja taħħum kif kol ħattandu l-bagħiċ tijow, għalli saminkmini kmini inkun nistaw nil-għaw għal dawn l sfidi gbar li tfal u zazah għaddi Jina fil-fatsa sejtek, għax inti rejtni li muxi kell bistatu, mint kom tatu breakfast, tatu lunch, tatu għom għad-dar, tatu kalzetti, um, underwear, u għatli li biex mara tasal li lan għasanda underwear titkun vera, vera f-pozizjoni ibsa ħafna, u s t katt li ma fader, kif, kif jaslu għaw, kif, kif bnidem jasal Sadal pontu. U inti, pressjonajtni, għax ħaris lejja, għatli, għasiftakar ruħabri, għatli mel, għatli jekk, għal jina u inti, edina ullum, għalli jekk t-ġirinna xaħġa -ja wahda, traċedja wahda fħajjitna, għatli nistaw nispiċċaw. Għanna f-minuta nistaw niftaqru jena u <jantri> inti. F-minuta nistaw niftaqru. Tiġi marda, aħna mek barra l-volontiri taħna, it-finjati għanna volontiri biex nejta kissana kolla ta' kumpaniji differenti u ta' skajja minn Malta. Mbata għanna volontiri minn wieħed u 60 differenti. U kienem grupp ta' volontiri li għadmu fly gaming. U xħet għajdu li d ħaġa ħagġa daru li nsħabum għallu l-mjekka ħanna erba xur nitilfu l-ġob u erba xu ma eħda nispiċaw f'din ir realta bejn għalix fos investew fil-propieta, bejn għalix fos investew anke fxi karotza jew faffari toħrajn, illi għana iva kapaċi niġu f'dik is situazzjoni min nistaqsi li l-ek u nistaqsi li l-nifsa għabel, għalix maħni xekk għahna. jkun aħna sibna spalla fil-momenti dan min minna m'għaddix momenti ta' dlam u nixfa fil-ħajja Imma ħna forsi sibna sapport u juna x-xinna il-l-għumu minn realtà il l mit-tanil mittan il Ma n-insewx il-ħuħut minnom u kol li s il-problemi taħħom ġeji minn ġenerazzjoni għall oħra Isom, isom sabu partim id dna tagħhom. Tadbatija. Il-buznannu kien alkoholiku, il-nannu kien alkoholiku, missivi kien alkoholu, alkoholiku, jiswina naf dak il-way of life. Dak li stil taħajja għalija huwa in normalità Pjom bat għanna sfidju għalajna. Għalek kif t titfall. Importanti li nraw t itfall, fl-skejjel, unal muħom ċertu affarijiet biex history does not repeat itself. Ekku li l-katina t għata. Jina il studenti dal-ħodu l-ħajtom ma persuna illi kemi jistanda taħt 30 sena u għaltilu misma jina bis sigaret b'dejt. U mis sigaret wasalt biex dot kważi it-tipi kolla ta' droga u għallu madni hireċ mill-ħabs għamel U għallu inti l-ħabs ma t-ħediex u għek għallu jina li ktaħħġa li kienet weġġani l-ħabs li kien iġi fl-40 kwart ta' għallu f-sinar u jgħal għalli l-kamra sal-għada fil-ħodu. Għallu xieġi fi jgħal għallek l-kamra dal student Iva, li ta' salemmek, pewn bat nemmenu koll li fis soċieta ta' għana għanna għafna zis li għat ma daħlu l-ħabs ta' kordin. Imma daħlu l-ħabs ġo fijom. Jek marra mwux iċċavetta. Illa għala, għaxa d minn momenti jibsa u jibżaw jinfetħu, jibżaw li għal għalajna, jistħu jina li ikbar s li għandi is-sub kitchen, il-li nis li għandhom bżon jiġu lajnuna u jħossu għom ashamed. Jistru. Jistħu. Jistħu għalix n-nis jajdu bijom, in inkella sa jġudikawom, inkella n-nis tal-ħanut sa għodu jpaxċu fuqom, jismu dakit imur emmek. Għalix aħna faċli, Faċli n U kull min iġiemek, d dejjem nejdilom il-prinċipju il-li ridun imxufuq u għawnek ma n-iġjudikawx. Ftemna? Għax kienem xaħat l-għallinna bl-istesskej li t-kejlu. U jintom, għat jitkejallilkom. Jina meta jemmek u koll, ħarist ħafna lejn nis li kienu għem u kienem min li jina s-ses għatlek imma fader. Dali besek, għatlek. Rikta kif ja u għek, għax tarom fitriq, tri, tarom għaddejjien, kienem waħda mara bil briefcase case kważi kważi, u inta ħaris li għatli she's got mental health issues, għatli dak ġi minn barra, iġi eh, e, kultant, taris li xaħat, taħseb li kollox sew u koll dik il-persuna, pero il-battalja li kollu minn ġowa tkun waħda kbira Għatli għawek mel jektaron bil-bagalja, għatli muxax ħajsifru. Il-perċezjoni tal-poplu tħana ija illi il-fqir u għal-bnidem bħuħieċem għatta. Il-fqir u għadak il-bnidem il-bija kontet nimxin, daqxen flaxija maċħat u f'din it twiq u għadam mit-tojaq prinċipali ta' Malt, fuq sewċ għati bi kienem t-nejn illi t tinduna ħafjin, maħmoġin imma iġi fi waqaf tinkelmu biex nafru l serviz imma il-fqib dak biss li għam ċerċer, jew il-fqib huwa il-ġartana maħni xedin nindunaw, għalix il-bib hemm ħafna dibatija, għalix dillom u dal missir jafu li u lidom, xaħat min u lidom et jabuza mid droga li zarmom, zarmom, zar zarmom jiena ma tħiġi xaħat li bez bil-ġilek, emmek, ma saqsiex kif għandek il-ġilek, imma jina t-nifem li għadu ġej orti. ħanut rinomati rabat li għala u tani t il-ġilek li verament u maġilekijiet. li dawk ġew mizmumin biex meta jkollhom il-qorti jisselfu l ma nsemmix id-ditta imma xinta ta' bil-ġilek, ta' jidda' għaddu da' ġilek, imma jina raf li kun ġej il orti Femt? Ġifiri għalek u importanti il-niprofaw nifmu l-xurxin. Miex faċli, miex faċli. Jina l-lum minni ġzajr għal-għad 65 sena, il korsana tħana biex saċerdot kien ta' disa snin bat komplejt sena warra nispeċalizza warra xar snin bat uni barra nistudja vdal qasam imma naf li daw l sentejn sentajn nistanajt li għadni green għadni green f'dan il-qasam għalix verament nistaniet li hemm ċertu nisem ma fx jistawx jinżlu fis-soċjetà għana U jina Taf xinejt li dawn in nies kultant xie uħut minnum, l-għu taw poplu ta' għana ġeneruż, mandiġ dubju. Mm -hmm. Imma minnaħal ħalluħ għanna nies li għandhom il-qrusa fil-qalb taħħom. Okay. U di l-qrusa juħobġu għafu dawn in nies jitfawlom il-ġebel, jekk ikunu ġoġonna publiċi, jow għetist fuq bank, jiġu miljati huma imżabil xa majra, jitfawlom il-ġebel. U jekk li l-dawn in nies jamlu l-omek, jiena mandiċ nistenna inqas il-li jamlu jina, il il li Jiena i-preparat il-li li lu jamlu li jek. din il-mixja ġalitnu kol imbaħta ħafna li il-resistenza jiena kol jom jieġi xaħat jiejd li minti da muxet jiet kubik, jadduk biżmien, U jiena jidun tinsab 3.000 il-bot, metti ġudikom. U jiena jietem, Bil-edu għat niprofa nifimom, għat niprofa nifimom, għax miex Għax inti fil-fattat li għat li jinti ġi li tiġi kritikat. Kuljum. U li ju, bil ingliż il-kelma propja ija ju enable. Bil-Malti jisaket, għax memx kelma zaħt, għax jisaket tejnom, imma l-kelma mux eżat, għat tejnom, ma jamlu xejn, ha, għat tejnom jibqaw fejn edin. Um, Jina l-bivax fraħt għalix Zoċ persuni għal li jisma eh, sibt support biex dawn ġew impiegati. Aħna iktar minn mija sewa se bnin l-omposta xol. Għaxu xol u kol dinjeta. Aħna nofru xol, nofru dental care, nofru showers, l-avokat, l-lum mżew xnerzis. Barbers u kol. Ġemma kena l-herdresser kif għettejt inti. Skużani, ġviri aħna nipruvaw Hemm nies li kull ma jkun mu jridu mbuttatura. Hemm nies li nindirizzawhom fiċ-channels ta' servizzi li hawn fis-soċjetà. Fis-soċjetà qed isir ħafna affarijiet, però jonqos ukoll ħafna affarijiet Tej li f'liema sens Għanni nesprimi l-uġigħ li għandi jiena. Xi ħaġa li hemm missa dal-ordu l-istess ġietni koppja tjoqdu f'karozza u jissikkawni jissikkawni għax u post imqarżewġ dini għa realta li f għanna mijiet, mijiet, illi ma għandhomx saqfu rasam. Għanna l għanna l jiexu fil garaxiet l jiexu fil-garaxxiet. L-axar studio, l-axar studio, juri li għom madwar 3000 illi jiexu fil garaxijiet L-lum Middejjem kien, etta jġi mux il-lum, bis imma forsi daw l-axar snin kien splużjoni fejn relazzjoniet, fejn relazzjoniet jintemmu. Fi zwieċ, fi l relazzjoni ta' familji u bej familji u da' jwaslu għafna konflitti, għafna realtajiet fejn n nis idu u il-faqar. Idu u l-faqar. Għaxon bat ma' jkollom x-flus bizzejiet. Għal-żoċ t-djar? Għal-żoċ t-djar biex jikru. Għax il nafu l-renta Ja, um, u, u, u l -e li u koll. U l-muxa xe venta jgħu li għalix għawa bus s-fenat ta' venta, jess daw l-axħar ġvanet, eti kol li x-xus jgħal mistħija ta' l-għuret għaw mal-tin ġeneruż u dal-qasam u għaw minn izom prezzijiet raġuni għal dawn in-nies imma u min bla skrupli ta' xejn. Issa x'in il-moda, ma l-issa billi għandna liġi ma jistgħux joqogħdu ta' minn sitta. Dak li kienu fi flett kamra tal banju waħda, bat fu waħda, kienu ħdax, issa jalliminawum kollha. jall ulom il-kontrat biex jitilqu jfittxu. Sabiex issi jaċċettaw b'sitt qabel kienu ħalsu 250. 11 il-persuna tħallas 250 ta' flett. Issa ġinu ma jamla? tibatu għom koll l-barra u jġibu nis ta' sitta bis imma bl-400. Iġġifiri biex jgħarġu u id-dahlu l-istess kważi għammont ta' flus u inti flet għandu kera kważi 3000 bieħdax il-persuna għandu jinkera 2400 b'kamra tal-banju wahda bathroom u kxina wahda għal kulħat u biex nejtek ċnejdu la jiena washing machine wahda biss għal dawn in nis iġviri li qed iġviri jiena nejtek unemmina bisħiħ il-faqar ma jikkawzawx il faqra jikkawzawx il-sistemi pajizna pajizna um, munejda blatla li il-pajizna qed jiftaqar fil wat li għandu ħafna sinjuri jiftaqar U għandu ħafna, senjuri. Jina li nishtiqnejdlek, saqsi l-edukaturi, l teachers l-allima, i rejaltajiet il-lijanna fost it tfal Għax it tfal il-bagalja tal-ġenituri. Jina nemmen li għaw ħafna ġenituri u nammeroma s-sagrifiċi li għedin jgħamlu, għaw missiviet li trabbu il-familja u Aw għaw li għal-raġuni u għahra E, il-familja u dawn huma eroj fis-soċjetà tagħna u dan ma jagħmlux sorbju u l-ħidma tagħhom ma twassalx għall applausi per minnaħa l-oħra wkoll għandna min qiegħed jisfigura lill-familja, l familja lil Maltija. Inti tejn intkom, intkom tejn. tejn blikel, kif konna semmu bix-showers u wek. Pero, sfortunatamente fis sena ti tilfu nies? għax um, jamlu suicidju. kif kif tibqa sejjer, kif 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 daw il-nies tħoss meta jinti ħdimt fuq persuna un bat is tlif so ta' dik il-persuna. Kif is soċjetà tagħna qed tonqoshom lil daw in-nies? Kull telfa ta' persuna hija telfa kbira, kbira kull persuna. u hemm luġieħ, għal kulħadd. Għaliex għax anka aħna min jiġi hemmhekk mhumiex klienti, aħna guests anki għal guests stess li kunu għom, Meta bdejna l ewwel ġurna tal-ftaħna il-kċina ma minna l-ebda u ma kenna l-ħat. Ma kenna l-ħat. Imbat jumej jwara bdejna b-2, 6, 8 u kuħat juqot fuq mejda differenti. Imma mbagħad il-post intela u jikkomunikaw, jiġifieru ma jsiru fu l-ġurġin. Għal-jom tkun il-familja Eh, kultant jidu li fader imma jina missira għal jom u koll u niprovan kunom u koll għal jom nemmen li għandi koll għal għal jom ma il għal pta għom li ridu għal jixina ridim għuna s-sertif għana <coughs> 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 fil-fassin nu minnek inti kinti um, get close but not too close not too close <coughs> <coughs> il għala għal għanna ċertu principi Aħna nofu l-breakfast, no fu kors mil. Anka l-plastik. Tajjeb ħafna, by the way, għax doqtu u vera, ġivira, għana ma tazbux, li jisqax jissub kitchen li kelkin eccellenti. Għaliex, għaliex, il-fqir xaqlu the best. l il-net, nemmen li għanna natu mux biss ikel tajjeb, mux bis nfittix l kelma, natu healthy food. Healthy food. U din xi ħaġa li rridu ntabbru iktar permezz tal-medja li anka fil-familji rridu nagħtu healthy food. Jiena kieku għandi tfal tiegħi, naħseb jiena kontent healthy food. U dawn il healthy food. Ma ninsewx li um, il-logo tagħna ħames u żewġ il-miraklu li ma seħħx biss selfejn sena ilu. Il-miraklu għemmek kol jum Kumpaniji, aziendi, kollos ituna, ituna ikel mill aħjar Iġifiri, xut mill-laqwa, uh, affarit mill-laqwa. Għax il-fqijiex faqlu di best. Ahna, u nishtiq kelma, u nishtiq lifmu għannis. il fqir mu kriminal. Aħna għafna drabi natu label. U l-labeling jahlu. L-labels jahlu u kemmu importanti l-martux labels għax it-faltana, għax it-faltana il-labels. U jitilob dik il-konvenzjon din li huma ek. U nishtiq, n-naħħu din dal preċudizzju il-li għanna, ma ninsewx il-li nis jitkelmu ek kif jitkelmu għal-jom, l-għonet maħabba l preċudizzju it-tini maħabba l-biza il-li fihom. Jena fil-fat, right, ma ninduna il ħafna drabi in nies il-mod li muni jibes mux u nis jiklu il-Maltin l-oħra ikunu ibsin ħafna miħi kważi kol-jum nevitin sebe li xaħat kol-jum Vera. Għakke l-Uddisa għabel ċemeterju l-istess, Etlu ju għan kawinti, t nifs. Il-għala, għalix il-bizat li għanna ġofina nipproġettawhom fuq dawn in-nies. U jina, in-nis ma ti kritikawni bladdoċ għal dawn in-nis li jġu jiklu għanna, għal dawn is servizzi li jġu għanna, dawn in-nis li kritikawni mod salvaċ, ikunu ed jajdu li xaħġa dwarom. Et ninduna għal dawn in-nis għandhom ħafna bizza ġofijom, jisom seħdu l li kell kollu li għandhom ġol Ma nitsew il li għahna, fis-soċjetà soċieta ta' għana, 24% tal-li kell li Qabel ma ġejtaw, jiena mis-sub kitchen adddept minn max-xatt u il port eh, daħlu daħal il-katamaran, ħafna mm. kontainers wieħed waħdieh. U kle kwarti minnhom prodotti kollha tal ikel il-lidejq. Illi per ma ninsewx li 24% 24% mija tal-ikel kollu nipportaw u ta' dak improduċu għaw malta man biss, ma nikun smawx. Biex aħna biss imma nitkellem fuq jinħel 1 u kilo ikel għal kull persuna li għaw Malta fis sena tinħela. Dan it-tejdu l-NSO, iġifiri National Statistic Organization ta' pajizna, dawn maċifi uffiċjali u <clears> tejdu <throat> argument. li ma fl-Europa jinħallatu 3% iktar, muħux argument. L-argument huwa illi kiku għahna narfu nikkun smaw, uftemna, jina għamil daċħe studju fejn għan podġi iċxena ta' d-dinja. Iċxena ta' d-dinja. Ikel, ikel, jinħela għavit biex ti daqs l-Amerika, l-Indja, l-Europa u l-Eġittu f'daqqa. Fid-dinja. Id-dinja ti produċi għal-15 biljon, mux miljon, biljon. Meta l-popolazzjoni ta' inqas minn biljoni, kważi id-doppju ti d-dinja ta' dak il-li aħna nik U il-problema miġbis ta' li kell, għax biex ti dak li kell kollu jemżonna m kbir ta' ilma fil-dinja u d-dinja nda' nuqqas ta' ilma u kif njidu bl-inglis, water is life. Sa' għajkom għajjenin, muġu u jridu s-serħan, mela' jiew għan tamrita il-post maruf għal-kura ta' aħna nifmu l-importanza ta' s-saxħa ta' s-saqajn. Nofru suletti u zraben mamula biex jitukom il-sapportu l-kom detali il-kom. Il-suletti ta'na u mamamula b'esperjenza, esperienza u teknologija biex ta' komoda s-siq propju tijak u tindirizza l-problema speċifika tijak. Melejja għan tejbu l-kwalita l-ħajja ta'na. Amrita għal saħan b-saħħitu. Jina kont fil-fat kont emmek inti kontatajt il talba u um, għajat uh, ċertu persuna u uh, kont ħatejnu uh, kellek situazzjoni u uh, dil persuna u uh, din kullħat tajjat mijak. U jina għsat dak il-ħin, pero fl-istess ħin, um, inti baċċejt rasek, għallejtu jajjat, reġa marrura f'postu. u kif tajt inti, jiena ma rajġ dik il-persuna u bdejt u, forsi dak li kun jajt illa midan, jgħataw ħajti hiji kol u għetjajat jiena rajt persuna miġuwa. Tant kienet miġuwa dik il-persuna li li kważi weġġajt jiena, xindu najt il-problema mux dik il-persuna, ma ovjament drogi li, li, li kien fuqom. Iġifiri, u inti bil-paċenzja kolla, paċċejt rasek, da għart u fimtu l-dik il-persuna. Ija providenzjali li ġejt l-lum, u mux il birax u għanila kilala. l, -kila l net jiena nemmen illi e, droga jgħar medju fals tas soċjetà għal għar-remedju rimedju falz. Nemmina, missa bideja l-lum il s saħre t-teni urobis. Ġveri, l-istatistika li ħarġet li dawk li daħlu l-emerġenza mux s-sen li għaddi, taġ diktora vċ s sena ta' qabel kienet 430 daħlu l-emerġenza fuq l ħaxixa ma s sena qabel kienet 98 bis personi. Ġveri, f kienet irdupja t-erba darbit iktar Għaxseb għarri s saċin juħobġu s-san rizultati ta' s-sana 2023. Dik il-persuna jen ħafna, jenija ħafna, jenija biex t-iprofa t-itħol il-program, jenija li kellamulta konnet għazruj la' ftit-ftit, imma bħadċin tal etm program ta' droga u ħafna il-enajnua, u għaliex ġejt il-lum. Il-Providenza t kollox. Qabel ma u għallu jitin kelmek, jitin jitin kelmek barra e tfiq. U għetlu kem minti smart il lom Għalli ta' fil-għala ux, għalli għax madni xniħu. Wow. Dora. Ftemla, wicċu kien jider, xaħru kien pulit. Id-dera ta' wicċu t-ikxfu. ħana um, t-ik, ma' fti differenti mid-dil-istorju, nafġa l-amber referenza għalija. ħafna nis li li staqsuni kif tinduna illi dawn il-nis u ma verament nis, nis fil-bżon? No, Risposta miġti tal-Papa Franġisku. Tħarvis fajnijom. Tħarvis fajnijom. Da' raġel, xinġej biex nibka bħallin iġi għawnek, għalli etlu għaddi jak mini ħalli nitkelmu. Etlu għalli xman iġtiqx nasal tart. Uh, Id-dera ta' wicċu tikxfu. Issa da' kena għavid d-dera tiju kienet tikxfu għalli xina i-provajt biex nejnu għalli x biex insolvilu xi ħaġa li jiena u biss konna u ir-reazzjoni tiegħu kienet reazzjoni ħanidelek goffa. Imma dik tesprimi l-uġieħ il-ljem fil- u ngħidlek din minn dak ingħab law qed il-missieru li huwa fil-miżerja qed iġibu kull jum jisabiex it-tnejn flimkien fl flimkien. vera vera nalla li ġejt il-lum mela. Għax, bqajt naħseb ħafna fiħ, jena naħseb ħafna fi il-lum. Jena inkwetani. Jena inkwetani fi s-soċieta bħal persuna tafx il limni Illi do ġejna f-situazzjoni, li għakil b'nidem ma jixrobx mid l Laqqa sinduna ġenu jixrob. il-bnidem ma jixrobx mid-dranaċ. Ma biex noqta' għamil ħafna fuq xma biex noħloq allarm, imma mm -hmm. ħos li għanna tsunami ta' f'pajizna. Tsunami ta' droga. U b'dispieċir nejb, għalbe maqsuba nejda fil-festi. Fil-festi. Kif jista' jkun jiena bħala nisrani, jiena bħala nisrani. L-inċabċab, statwa tal-karta pesta, ftemna, jew tal-ġibs, un batħija mattan muġuħ fil tat triq, ftemna, ma xkasu. kasu. Id-drog jisibom kullim kien fit-tiġijiet, jisu jina l jadin. dal-vojt kollu fil-qalb tal-bniedem. Għax dik emmek mur xedin n-fitxu. Xinu jifittax il-bniedem? What is missing? Jinnem men il-li hobs il-kifnejdu bil-Malti, il-li il-ħobs ta' dinja ma jxabbax. Kon ħanaj le, kon ħanaj. Ħobs dinja ma jxabbax. It's not enough, oh, it's never enough. Never. Dik nejdu l-anka grid. U mm. l-grid jgħab bl-Inglis just a little more. Kulħat rrit naqra uħra, kulħat. Mm -hmm. Iju anka l-miljonarju f-fajizna rrit iktar. Mm -hmm. Anka s-sinjurun rrit iktar. U ma ninsewx illi z-zajet taħtiħor, ni estaħtiħor. U f'temna, ni estaħtiħor. Jiena la bġaniet għaw nis-professionisti illi tantu maġġenerużi imman għan nis-professionisti li s taħħom. Uwa u wess, u wess. Ftemna? All wess. Għandek eħluf xie 85.000, 86.000 f'pajizna, ma jidħluf kollux iktar minn 700. U li bħagġemat. da ċifra. Iġi fjivi, nkunu realistiki il-mart, il-medicina, il-servizzi, tejt li ma fil-dinja fejna u minn għandu edukazzjoni bxejn, jon kella kif għannaħna, u ma kolla tajbin, kolla tajbin, pero naħseb jena li anke meta is soċjetà l-autoritajiet jippreparaw pre, il-budget, jiridu jħarsu so blajni tal-fqir. Ma <coughs> <g> dilli nistaqsi, Fader, li <laughs> jina minix waħda li ma naqrax u ma naqrax news ma nħobx naraħ kull jum najtu l-verita qabbad nidweja mm. imma persuna li għajneja miftuħin għal għaw madwari pero pero ma nafx bizzejiet fuq is sitwazzjoni li għaw Malta li xikultant nħos għaw dil-istampa ta' Malta għaw Hemm affarijiet li għaddejjin li jisu ħadd ma jafbihom il-faqar kollu li jaw, homeless people li jaw, meta kont hemmhekk inti introduċejtni wieħed barrani. B'daħqa minn u kien qatt li dan imur il-Knisja kuljum. jum. li jorqod hemm. Qatlek imma kif? Għax jiena ma rajt il xi ħadd triqed barra ngħid il-verità. Moħħbijin, jisu moħħbijin minn minn. eżempju issa madnix nsejħu l Facebook, nsejħu l Instagram, Meta. Meta. Taħseb dak li podġu n-nis fuq il-Facebook, mux bis-semeċ? Mux kollu ma ħafna minn Ħafna Ma taħsebx il-li, daħadni l minn studio, il-li sarbar minn Malta. Taf il-li il-Facebook, nikon nsejħu l-Facebook, għet wassa biex n-nies ikunu depressivi. Għalli xie prezentaw imeċ illi ħafna familji ma jistawx jaslu. Għalli dik realtà jiena bħal bħalmanit l istaġun tal-miliet. Mm. Immaġina om bħalissa tiġini uh, <coughs> u d-dimi tiġi bis sub-kitchen berba t-tfalza għast minġijom, kif t-istat regali daw. U jek dillom għast istat regali, fil-miliet. U ma ninsewx emma tipi ta' faqqa different, il fossi għadna ma t is il-solitudni, Kemma għanna nis il-solitudni, u nix t li il-solitudni miex marbuta ma staġun u jħed, il tal-miliet. Għax fil-miliet aħna namlu ħafna, ħafna, ħafna awareness tas solitudni. Imma solitudni hija is-sena kollha u s-solitudni biex nfijam l-nis, mux li tkun alone, għaxina kultant nfittex li nkun alone, imma li tkun lonely, miex tajba. Lonely, miex tajba. Ma ninsewx li aħna daħlet anka dil kultura f'pajizna, aħna kollha bizzi body, mela jekk il-birdej tommi nċempli mux li mbu. Vera. Mela jekk noħdilla flok, noħdilla bukket fjuri. Nibatomla. batomla U nemmen il-li wahda mill-lafajt li is soċieta taħna fejn jitħlu i-relazzjonijiet uża u warmi. U da muxetnejt uża u armi, bejn ġuvni u tfajla u tfajla u f'kol F'koll imkien kultant il-miz-zawġin. F'temna, kman attenti t-tenti nistowna għaw uża u warmi. U jina din, din tħassibni ħafna għalix imbat jek niġibżon jena rrit li ma t-evdeji għafalija. Nasal il-social media, ma t-indunawx kamen mal malaj, kullħat l-est il-li jispara fuq dakul. Dal-laħħar website marufa, il-website l ġabu xaħġa, fuq is sub kitchen U xaħat osserva li minn sit komment li kien fuq is-sub kitchen, 400 kienu negattivi. 400 kienu negattivi. U dak jirrifletti kultant il ħsib ta' xi ħud. Illi jtjajdu jgħidu xi ħaġa fuqhom. il-Golden Rule tal-Vangelu. Ejjew u taraw. Ejjew <cohan> u taraw. So Imma mhux minn ħames e bot. Um, Kullħat jahzbu l-nis lina, xibni d-embaħna, l-lina. L-għunet jina, evi t-impodġi bil-għeda. Għanati eżempju sempliċi, għanati eżempju sempliċi. Jina uħti kienet mietet zaħi għalli zaħi x-titfall, u kienet viċevi t-fa pjant, war senten bit-dialysis, ecc. U għamlet e, s-sningteix imman bat kalla relaps u mietet. Kif jina maħħoss? قال ذاك البني دا مليه تيجي يمك وحده ما عندو الهات اللي اه قال لي بيه قال لي اللي مش جاي يقول قال لي قال امسني اه اميسني فوق الماغنة فهمت تلت دار بيتك مشربة في الجمعة كيف يينا في الفاميليا ديت منا واختي يزر مني عشينا كنت الحمص بوي اختي جيت ورا الماجنال فاميليا الفاميليا xferf kien hemm mhux għal kulħadd, timmu vera ħamis boys ġiet oħti. Ax il-mami ħasbet li jint kont ħadd tiġi gejl. Imma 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 li ġara u għajek, kif jiena ma nistax inkun sensibbli għal dar raġel. Illi qed jgħix waħdu illum qiegħed fuq il-magna biex dialysis. Immaġina, jiġifieri dan kif tista' taqbad u tiġġudikah. Kif tista' taqbad bniedem illi m'għandux solt illi daħal fil-vizzju ta' xorb. Jinn nistaqsija għalix, għax jista' jkun jiena bl-imġibat wassaltu. Jiena meta ġejtem is-sub il-volontira u kol, kolla kellom l-istoria taħħom u kol. Kienem dikit fajla, per eżempju, l-Indiana, li meta rakontajt li li aħna l-lum il-ġurnata Malta issa għanna daw il- We have to talk about it u għanna ħafna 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 barra barranin. Li inti kellimtni għat li ħafna minn nomed din issa bla xoll Kenem tfajla partikolari li għatli biex ġit Malta ħalset. 6.000 U la vustaxħa, 10.000 telef. Għaxu ma kattoliċi ma jistawx, ma jiexux Fl-istess vaħal, jow belt ta' pajizna għalix għet jiexu minnaħaw għaw u noħra. Iġifiri, set sed biex Eda bla u tiġi sub kitchen volontira. Issa u inti għet t-prova s-sibila xol. Pero rakkontajt li kif daw li għedin jieġu l-ħaddima min iġibom u mbat għet juħdilom 35% tal-paga. Ġifiri, għedin jaqalaw mhux ħafna flus. Et jagħtu 35% mil paga lil min ġabhom Malta. Il-bqija jibatu għal nies id-dar. Ija xi meta ħati Ara, dawn iż-żewġ żgħażagħ huma tnejn professjonisti. Accountants, accountants, by profession. l tinkwetani huwa Illi li għandek il-li huma ma u qed jispiċċaw dak ne jew caregivers fid- d-djar, il-li servizz nobli, um, jew nkella cleaners koll u servizz oħrajn. Uh, Jiena ninkwita meta qed uh, ħalsuħum bil-4 euro 70 cents il-sija min dawn il-4 euro 70 cents, viduħal vidu ħalsu t-taxxa, vidu ħalsu l-insurance, vidu su l-visa, vidu ħalsu ek, fejn jgħodu. X'sajjif dan? Waħda minnu għat li għat li fadu f'Diċembru laqqas tawni, għax għataw ek u il-kera. E Għas il-kera, -il iġviri f'pajizna għaw rekit enormi. Enormi, enormi, enormi. biznis, xaħat għalli minn ġewa, il-jawa anka ħagġent minn għandu ħaxar telef. għanijek il-juhdilum partim il paga Anka 35% ċempill li raġel jibki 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 jibki. Għabdu tabib biex ċempill biex forsi nsibullu biex kun caregivers. Għalli fada, għalli nibki, għalli, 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 kumpanija għalli, Ema li il kumpanija għalt li ew niddikjaraw li inti sa' kollok tlita. Na x tlita. Tlita caregivers. Ħaddima, barranin. Biex il-sussidju tal-istat minn telef għal kull persuna ikun ta' 24.000 illi il-negozju li jisir. U dammina tibati. Mux iċċittadina tibati. Ejt mux iċ-ċittadini tibati? imma ħna ekspiċajna bla skrupli ta' xejn. Xinu il-kriterju li jtisuqna? Unu għodu attenti li kħahna manfriċuċ il-ġit komuni il-konsegwenzi kapaxi kun l U di soċċetta tana title fil-ġit komuni. Xinu ta' ġit? Very individual, individualistic. Naqbel mi għak ħafna, għalix il-kultura li għanna pajizna unħobnejda sabiex fil-edukazzjoni titħol, x-sanat il-pajis, mux saniħu. Saniħu. Jisu di hi kollu, vitniħu, vitniħu, vit, unħosni evoj, unħosni ferħan, għaxet niħu, mux sanati. ħanati eżempju sempliċi, jena konti mu skola tal-knisja u niftakar il-fom jew dan, teacher ta' religion kienet il-ktib kien dinja ħjar. Niftakru. U l-ewwel lezzjoni, l-ewwel kienet. Kif sa d-dinja ħjar mill sebnija Naħseb jiena kaħna jiena u inti u ħadd ieħor u nippruvaw aħna ħallu d-dinja ħjar. Naħseb is-soċjetà timx il dim, U timx il-qudiem x'sanati mhux mux U jien naħobb ngħidulhom in-nies aħna se maħna dak li tajna u nħallu warajna dak li ġammajna. U jina l-dawn l s nix Is-sucċess <escue> għal-ħajja mux kam għandek visa cards, jow kam il-tovi għandek, jow kemm il-kabin cruiser għandek ux. Is-sucċess għal-ħajja ija kemm għandek kontentizza fil-qalb tijak. U l-kontentizza ija meta t-ferraħ l-ħatiju għati meta t il l tarfa li l tarfa li Ja l-esperjenza tal-qawmin inqum jew jiena. Jiena kien hemm li qalli għalli wara l-qamm il il-mewt għalli bħal Tomas ejja miss il-feriti tiegħi. U biex nagħmel l-esperjenza tal-qawmin issa fil-ħajja tiegħi rrid immiss il-feriti. Il-feriti tiegħi u l-feriti tal-proxmina il-feriti ma jqazzunix. Ma jqazzunix il-ferita mux sanit kaza imma li għanna bżon immiddu jdejna sabiex nejnu l I fejjaq, l-istorja tal ażw tal vanġelu f'dawn il-ġvani tux sal-klib kienu jela u l-ġviħi ta' saħajħ tiju għalix għalix l-sin tal-klib kapaċi fejja l-ġviħi tal-bnidem u jekk l-sin tal-kelb kapaxi fejja l Ma maħnix kapaċi na' wenti x xorxin għallin fej u l ta' xoċin, għaw xaħat minna li mandux il-feriti, għaw xaħat minna li mandux il-bagalja il-bagġtiju. Inħos vera raġel ta' inspirazzjoni kbira li jiena vera meta ġejda dakinhar mort id-dar, bqajt naħseb ħafna u l-ġit li jatta u l volontera li jiġu u volontera anki ta' 82 sena li jinkellimt da' kinar u għadġid kbir. Il-volontarijat mwix fejn ħabat ħabat u fejn l laqat. Il-volontarijat irriti si mod professjonali ftemna u għanna nisiva ta' u bħalissa u il-li naċċetta u għax l il-telefomaj għax fuq volontivi għanna iktar minn mija volontivi tana, volontivi bħal metlek 60 pajjiż differenti, wow. kull jum sal-axħar ta' ġunju jubbukjat kumpaniji, jġi fjeri, pero u koll fost il-volontivi għammin jġi u sabiex fej għal-ferri t-tiju. Iva, iva. Għax kull għandu storja? Iva. Kull u għalix għanna bl-istorja ta' ħattiju, meta għanna l-istorja tana. U jekk jina dibżon minjeni għax ma il-ħattijħor. Aħna pajjiż ġojjel l f'din is soċjetà tagħna. Mis-sibijietna jgħalmuna ux fil-ktib tal atti tal-postli il-Maltin ġib ruħom biħlawa li ma bħala. Ek laqaw il-Pawlu u l-sħabu biħlawa li ma bħalu. Bħala. U jinn nishtin istaqsil minnet jarana. Imma ħna għadna nil-qolxu ġim li ma bħala. Father, grazzi. Jint minn emmu kol bil-fly. tni l-fly u kol. U kol. La, first, love yourself. Pero mux b egoist, ovvjament. Le, mux kustjoni. Enti ti tħob li l-ek n-nifsek. U vidu n-għalmu l tal-imħabba ta' nafusna, anfusna Kvistu għatma għallinna tħobbux li l-kom n Għallinna l-ħattijħor għas kem tħobbu li konfusko. Iġi fivi, jemma jekina mandiċ kif sanati, Jekin mandiċ kompassjoni, kif nissana nuvi kompassjoni l-ħaltiħor, jekina minix l lest li naħfer li l-nifsi, kif sanas għal naħfer li l-ħaltiħor li zbalja, ejt. Jekina minix lest est li nader li l-nifsi, imma nafġanet, jina fil-ħajja saċerdotali fil-Mnavja 29 ta' ġunju għala 40 sena saċerdot ġilin ta' il-li jimman ħafiex li l nifsi Mela jiena nduna il-li da' għat musija sal jafħar l-ħattijħor. Għaxek inti minti les staħfar li l-ek nifsek Li l nifsek ta' U jina di li għanna bżon fi s-soċċeta Fly, first love yourself. Imbat me ta' tħob li l nifsek għamil pass. Għamil pass. Ftebna, Għaxum bat kollox xibbaw What goes around? Comes around. Bħal fotokopi, bħat jibdew jħuġħafna kopi. Fta' mna' d-danan kinti fil-familijati għak, ma' u li d-dek. Fta' dar, darba minnom għalwillak fetħu l fridge ma' sħarbux xaħġa tal-ħelu, xaħġa partikolari, jgħu għat ma' s-sebċejn. Fta' mna' għaminti bħala għom, xta' għammelit, tibqa tħobb. Użek naħseb jiena li għanna bżon u tink outside the box. Għanna bżon b'dawn naħsbu daqxejn mill-moħħ ċkejken tagħna. Nirrepeti sentenza xorsi importanti li qed ta' ħafġit li dak il-ħin. Jiena kelli ħafna għallima f'ħajti imma ġena biex l skejja l-kolla li kont, imma biex studjat għal saċerdot Malta barra. Pero mi kienet l għalliema. U għommi ma kienx taftik ta' putaqra. Ommi kienet l-għaw għallima. Għax l om tiswa smit s mast U għalek na u l-ġanit u L-għallima fl-iskejjel. U l never, never, never give up. Grazzi Fader. grazzi tal-likot mana nispera li minn kienet jismana. ibiddel forsi femtu fuq il soup kitchen. U nistidnum, nisd għom jiġu tawla volontira, volontira jem, jist id jiġu jittawlu. Grazie ħafna tal-li tamel, u grazie tal-li ġejtaw, u nispera li forsi anki kienet jismana xaħat li għat fil-bżon jaffejn għandu jmur u koll biex jisiflajnuna. Jina, minna għandi. Ja li, ko fader, inti dejjem taħti li l-kullħat, taħna għanna ċaġa ja li, kanna fwiħa jisima di għajken, uh, baj Antonio Banderaz, grazzi lil l biex perfumeri, u għandi u koll fiex il-bit lejda grazzi l-Attart and Co. li jek l-isem tal-program ikolkom 10% discount. Ta' smu ma' kolħat u Marcellino, pane. Pane e vino. Il-ħobs ma' ġift lekx. Għax il-mammi għalek selmitek, kux. Għal-film. Grazzi, fader. Grazzi, grazzi ħafna. U grazzi li l-ek awareness fis soċetatana tana u li l-kum koll l Grazzi. U qabel nala, nixtieq nirringrazzja lill-isponsors personali tiegħi, lil Hair by Ellison, l l l l il gabbi Vella, għal makeup, il Morgan, għal ħwejjeġ u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta. La Molizana Amrita Footcare and Wellness Center Valletta Glass